Dihla qalbi enatini lewa tattarim liya bitarif tasewa sabihal meta imim liya blim habba tala lihala aliya hayrna tula la aljmiliya madwarna وهي دنيا عالية mis-santwarju ta' Pino natukom l-għodwa tajba waqt li se niċċelebraw l-Ewkaristija fejn il-mulej sejjer ikellimna. Ħnina nitlob minnkom iktar milli sagrifiċċju. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Miegħek ukoll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal Lorenzo, Gianna Gallia u l-mejtin tal-familja Gallia. Ħuti ejjew narfu ħtijitna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emin u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u tgħinhom biex jerġgħu isibuha. Amen. Li kull min jistqar li hu nisrani ibiet minnu kull ma jtebbal dal-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktib tal-profeta Iżajja. F'dak iż-żmien Ħeżekija marat għal-mewt. U ġie għandu il-profeta Iżajja bin Amos u qallu: Dan jgħid il-mulej, aħseb għal darek għax se tmut u ma tgħix. U Ħeżekija dawwar wiċċu lejn il-ħajt u beda jitlob lill-mulej u jgħid: Ftakar mulej, nitolbok kif jien imxejt quddiemek b'fedeltà u qalb sħiħa u għamilt it-tajjeb f'għajnejk. U beka Ħeżekija biki kbir. Imbagħad il-kelma tal-mulej ġiet fuq Iżajja u qallu: Mur u wejt lil Ħeżekija. Dan jgħid il-mulej Alla ta' David missierek: Jien smajt it-talba tiegħek, rajt id-dmuħ tiegħek. Arani issa, se ntawwal omrok bi 15-il sena oħra. U neħilsek minit is-sultan tal-Ażirja lilek u il-din il-belt u inħares il-din il-belt. U Iżajja qal: ħajjieħdu ċappatin u jorku il-ġerħa bija u ifiq. U Ħeżekija qal lil Iżajja: Liema hu s-sinjal li se nitla f'dar il-mulej?
Iżajja wieġeb, u dan ikun is-sinjal mill-mulej li il-mulej jagħmel dan. Arani, jiena rraġġa lura id-del 10 tarġiet li x-xemx diġà niżlet mat-taraġġ ta' Aħaz. U x-xemx reġgħet lura 10 tarġiet mit-taraġġ li kienet telet. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj il-Alla. Mulej int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-erda. Mulej int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-erda. Jien qed f'nofs ħajti kolli nitlaq għal bqija ta' snini. Iżommuni fi bwieb art li mwiet. Mulej int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-erda. Jien qed minix se nara il-mulej f'art il-ħajjin. Ma nara bajnejja lil ħadd iżjed minn fost dawk li jamru fid-dinja. Mulej int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-erda. Sneħħiet li l-amara tiegħi u ġiet imwarba minni bħala rix taraj. Int kebbibt il-ħajti bħan nissiġ minn newl int qtajtni. Mulej int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-erda. Mulej qalbi tgħix għalik. Aħjili il-ruħi fejjaqni u għatini saħti. Mulej int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-erda. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Jak ukoll. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Darba waħda, is-sibt, Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa. Issa li d-disċipli tiegħu ħadhom il-ġuħ u bdew jaqtaw iż-żbul u jikluh. Imma rawhom il-Fariżej u qalulu, ara, id-disċipli tiegħek jagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' sibt. U qalilhom, ma qrajtux x'għamel David meta kien bil-ġuħ u dawk li kienu miegħu. Ma qrajtux kif daħar fid-dar talla u kien il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li law u laqqas dawk li kienu miegħu ma kienu jistgħu jieklu imma l-qassisin biss. Jew ma qrajtux fil-liġi li nhar ta' sibt il-qassisin fit-tempju jiksru s-sibt bla ma jonqsu. Ngħidilkom li hawnhekk hawn minu aqwa mit-tempju. Li kieku kontu tafu x'ifissru l-kelmiet. Ħnina rrit, mhux sagrifiċċju, ma kontux tikkundannaw il-minu blatija, għax bin il-bniedem huwa aqwa mis-sibt. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kull meta naqraw il-kelma tal-la, Alla jkellem il-qalbna. Tafu x'qed jgħidilna Ġesu? Mhux billi tmur tipprietka, mhux billi tmur tqaddes, mhux billi tgħid ir-Rużarju it-tlet Ave Marjat il-Madonna ta' Pinu, imbagħad fl-affarijiet l-iktar prattiċi bħal miji l-ħniena issibna bil-maqlub. Mhux billi mmur il-Knisja mbagħad hemm barra nagħmel bil-maqlub ta' dak li nemmen. Mhux billi ngħid li n-nisrani imbagħad inkun biss tal-isem u fil-prattika huma kelmiet qawwija. Minen jitlaq Ġesu x'in qed jgħid ħniena rrid u mhux sagrifiċċju u x'in qed jgħid ma qrajtux jiġifieri fil-kelma tal-la. Hawnhekk jitkażaw il-Fariżej. Għaliex? Għax kien għaddej minn għalqa miżruwa u d-disċipli ħadhom il-ġuħ u qatgħu ftit żbul biex jikluh u dawn skandalizzaw irwieħhom bħal dejjem.
وقالوا له: ده كيف الدشيبل تياك huwa x'tijak huwa x'int tiksru s-sibt jum qaddis, ksirtuh. U Ġesu jikkwotalhom u stess x'għamel ir-Re David meta daħal fit-tempju kien bil-ġuħ u dawk li kienu miegħu. U hawnhekk jgħidilna li l-ħniena is-sagrifiċċju tmur lilien mill-liġi. Alla tagħna huwa ikbar mill-jum tal-ħadd. Alla tagħna huwa ikbar mis-sibt ix-xabatt. Alla tagħna huwa ikbar mill-liġi. Ħamorru fil-prattika. X'in Ġesu qed jgħidilna ħniena rrid. Nsaqsikom ftejt. Għandna ħniena għal xulxejn. Jien nara bil-maqlub. Wisq nibżal li aħna bħala knisja, aħna bħala familji, aħna bħala soċjetà Maltija, mhux il-ħniena qed nagħlmu. Kieku hawn daqshekk hate speech. Donnu kulħadd bil-pulptu tiegħu u kulħadd bla limiti jista' imma x'issa dik mietet ta' u dik m'għandix familjari. Ngħid li rrid ta' għax issu ma jitkellimx, ma titkellimx. Dix karità hi. Laqqas rispett uman aħseb wara karità nisranija. Kemm qed jgħidilna sew Ġesu illum. Għalfejn qegħdin tagħmlu hekk? Ħniena rrid. Reliġjon tal-prattika rrid. Onestà rrid. Rispett irrid, għax min għandu valuri umani kapaċi jżomm il-valuri kristjani kemm kienet sabiħa wara li l-mulej ednielu inti salvajt li ħajti mill-ħofra tal-qerda. Ednija 5 darbiet illum fit-tempju, fis-santwarju ta' Pinu, kemm drabi salvajtni. Kont semmut miġġielet miegħek u llum jimpaċi miegħek mulej u int salvajtni. Kont fil-ħofra tal-qerda, kont f'xifer l-irdum. Ħanispiċċa. Il-profeta Iżajja fi żmien Ħeżekija. Da Ħeżekija mara tal-mewt. Mara tal-mewt. U ġie l-profeta Iżajja bin Amos, razza ta' profeti u qallu u din ibżgħu minna ħna. Għax ħadd minna jgħid nista' mmut illum, ħadd. Iddur madwari l-oħrajn iżgħar minni jew ikbar minni xi darba fil-kju imma jien u x'qallu l-profeta dak li aħna naħarbu minnu. Aħseb għal darek, aħseb għal rasek, għax se tmut u jista' jkun li ma tgħix. Il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu bil-qabar vojt, il-grazzja li għanna nitolbuha lill-Madonna biex naħseb għal rasi, naħseb għal dari, biex jekk immut ngħix għalhekk it-tlet Ave Marijiet. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejja Spiritu Qaddis biex issa nresqulek it-talb b'umiltà għal Papa Ljun, l-Isqoftana Anton, saċerdoti, id-djakni, s-seminaristi, il-katekisti, daw kollha impenjati fl-għalqa tal-mulej, nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. Biex madwarna ssir xi ħaġa. Quddiem tant kundanni, tant preġudizzji, tant vendetti, tant pattija, tant kattiverja, anke f'din l-art Maltija, biex il-ħniena ta' din l-art nisranija tibda bejnietna, nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Il-marit fid-dar u fl-isptar, dawk li se jmutu llum, biex ikollna ċans namlu eżami tal-kuxjenza kif għamel Ħeżekija. Jien imxejt qudiemek fedeltà,
Provajt namel it-tajjeb f'għajnejk, għal dan nitolbu. Ismana. nitolbuk mulej. L-aħħar talba bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu għal dawk in-nies li qalulna nitolbu għalihom, għalina hawnhekk preżenti, għal dawk li dalodu se jkunu qegħdin isegwuna u jitolbu magħna waqt il-programm televiżiv fejja. Nitolbu għal dawn in-nies ukoll li jkollhom bżonn support ħnina u għajnuna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Birek dal-ħobs missir ħani mil-qalb il-bihta jixna il-ħobs li jaqat il-bnedmi ma ibnek Kristu Sidna. Birek ukoll missir Addis dal-kalċi li salvana ħajsira lina demazis ta' Kristu feddejtana. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqin kollu, fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla l-dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqin kollu, fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla l-dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna, li unjidma qudiemek. Għajkun noġbu b'das-sagrifiċi li aħna qegħdin nofrulek. Għaddafna lejn l-Uniti u d-nubtijaj neħkili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier illi jista' kollox. Il-qamu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej l-offerti li l-Knisja tagħmillek waqt li qed titolbok u għamel li l-poplu tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Mijak ukoll. Nerfo qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xira mulej Missier Qaddis. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox. Inti battulna Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu imwielet minn Marja Verġni. U għattem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis. Fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib. Rid iħolna mill-irbit tal-mewt, rid jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek Qaddis. Qaddis, Qaddis, Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex issiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex mir-rajħi bati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi. Reġa raddi l-ħajr.
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabru Il-mew tijak mulej, Inxandru. inxandru bil-ferħ il-qawmin tijak, Nistennew. nistennewk sama tiġi fil-glorja. għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk miċ-ċokon tagħna qed nitolbu biex l-Ispiritu Santu jaqgħadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Wenzu u Ġanna Galja, ftakar fil-mejtin kollha. Nitolbu għal dawk li mietu dan il-lejl. Nitolbu għal eżistana mejtin. L-erwieħ mill-bnedmin abbandunati. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, San Ġorġ, Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen illi magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħnina rrit, namlu l-qalb untennu talba ta' salvazzjoni tagħna. Missierna. Inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art, ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġri, żdeħlisna mid-din. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tijak jassaltna l-qawwa glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi la tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim, għatija laqda li intrid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet ta' dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan hu il-ħaruf Talla. Dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen dawk mistiedna għal din ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. id-dem ta' Kristu.
O Ġesu la titlaqnix, naf li jimma jistħoqlix, illi tiġi għandi intillum, iżda jitkelma ruħi tfiq u tqum, li lekaw jina les biex nirċevi unservi fiskit u l-ġabra. Omu lejda jien irrid, illi nejx kif inti trid, ħobs ta' semani kol jien illum, biex fil-grazzja tikber ta' kull jum. Taħġbijat jina nilmah li l-ek sħiħ, natik ġieħ fiskit u l-ġabra. F'dan ix-xahar iddedikat lid-demm mażis, id-demm mażis u prezzjuż ta' Ġesu. Irroddulek ħajr fġieħ id-demm li niżer fl-ort tal-Ġetsemani hawn lil-lejl qabel ma batejt. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Ta' min Amen. ifaħrek f'dak id-demm imxerret għalina waqt il-flagellazzjoni u l-inkurunazzjoni bix-xewk. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Irroddulek ħajr għad-demm prezzjuż u għażiż tiegħek li ħareġ mad-daqqa tal-anza mill-qalb minfuda tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni tiegħek. Ħaners u sikwit lejda s-sagrament. Ħajkabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Nfakkarkom li wara l-Quddisa jibqa' jingħata s-servizz tal-qrar għal dawk li jixtiequ jirċievu dan is-sagrament kemm fil-konfessjonarju kemm fil-kamra tar-rikonċiljazzjoni qrib is-sagristija. Wara min jixtieq minkom se nagħmlu mument żgħir ta' talb fil-kappella għax ħafna nies jiktbulna iħallu l-intenzjonijiet jew isaqsuna biex nitolbu għalihom u ħafna oħrajn m'għandhomx min jitlob għalihom, allura ejjew naqdu dmirna f'riġlejn il-Madonna. Għada l-quddies ikun 6:15, 8:30, skużawni, nar il-ħadd il-quddies ikun 6:15, 8:30, 10 u 11:15 ta' filgħodu. Wara nofsinhar ikollna quddisa fil-5 imbagħad jingħad ir-Rużarju quddiem Ġesu Ewkaristija u nirċievu l-barka sagramentali. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. 3 Ave Marijiet li talbet il-Madonna minn dil-kappella ta' Pinu l-Karmela Grima għadu nur ta' dawk 3 ijiem li l-ġisem tagħha dam mitfun fil-qabar. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa
u nbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u nbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u nbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj U l-ġurnata tajba l-kulħadd. ilek ukoll. Ġejt qudiemek nitlob, qalbi kollha tama fik, dan il-jum tant sabiħ bimħabbti rrid nagħtik. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu.